Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Ambjent u l-Ippjanar nieda għall-konsultazzjoni pubblika il-linji gwida għall-prattiċi tajbin ta' tħawwil ta' siġar u arbixelli fil-Gżejjer Maltin. Dan tħabbar f'konferenz l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ambjent fejt nieda dokument mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-era. Id-dokument se jibqa' miftuħ għall-konsultazzjoni sal-aħħar ta' Marzu li ġej. L-Aġent Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi Kevin Merġieqa għal kif lan f'dawn il-linji gwida u ma li jkun hemm tħaddir fl-urban madwar il-pajjiż. Intqal kif dawn il-linji gwida se jappoġġjaw l-implementazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali tas-Siġar u l-Imsaġar u l-pjan tazzjoni għal dawn it-tmien snin li ġejjin. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia għal kif dawn il-linji gwida jagħtu bilanċ u jikkonfermaw l-impenn tal-Gvern favur spazji miftuħa u ta' rekreazzjoni. Dak li nagħmlu qed nagħmlu tajjeb. From inception, ġifier il-moment li naħsbu dwar proġett, imma wkoll sakemm jitħawlu siġar u jiġu mantnuti. Ġifier importanti huwa li x-xogħol isir skont is-sena, ix-xogħol isir b'mod professjonali, imma wkoll li jkun hemm maintenance tajba tas-siġar li nkunu ħawilna. Biex bekk il-poplu Malti jkompli jgawdi dak l-inizjattivi li qed impoġġu qudiem.